Kif kien imbassar sa mill-bidunet, illejla Lorenz Gonzi kien ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Vot li jittieħed f'elezzjoni li għalija kontestaw biss. Din l-elezzjoni saret wara il-Prim Ministru tilef il-maġġoranza fil-Parlament fis-26 ta' Jannar li għadda. Mill-voti kollha li ntefgħu Lorenz Gonzi kiseb 96.5%. Iżda mill-voti kollha eleġibbli 899 b'kollox, Lorenz Gonzi kiseb 94.5%. 22 kunsillier ivvutaw kontra li Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li 5 kunsilliera ġabru l-vot iżda ma marrux jivvutaw. 12 il-kunsillier lanqas biss ġabru l-vot. Fost dawn hemm id-Deputati Nazzjonalisti Jeffrey Pulicin Orlando, Jesmond Muljet, l-eks Ministru Nazzjonalista John Dalli u l-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli. Il-voti invalidi kienu 9. Fost dawk li tefgħu il-vot tagħhom kien hemm id-deputat Franco De Bono li wara li vvota telaq minnu fih il-barra mid-Dar Ċentrali u baqa' sejjer dritt lejn il-karozza tiegħu. F'kummenti lill-Gazzetta Malta Today dwar kif ser ikun qed jivvota, De Bono wieġeb biss li l-kwistjoni dwar il-finanzjament tal-partiti għadha ma ġietx solvuta u għalhekk dak li qal dwar il-Prim Ministru fl-aħħar ġimgħat għadu validu. Ir-riżultat tal-votazzjoni tħabbar minn Michael Refalo li mexxa din l-elezzjoni. Għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm nomina waħda, dik ta' Lorenz Gonzi. In-numru ta' membri tal-Kunsill eliġibbli għal-vot kien 899. Li minnhom 887 irtiraw id-dokument tal-vot. Xi Lorenz Gonzi daħal biex jindirizza lill-kunsilliera, il-merħba kienet waħda ta' ewforija kbira. Gonzi qal li din l-elezzjoni tikkonferma li skont huwa il-Partit Nazzjonalista huwa familja waħda. Bi pjaċir kbir ninnota issa dar riżultat illi ġie mħabbar illi għal darb'oħra jikkonferma illi aħna familja waħda. Dal-partit familja maquda determinata li nkunu. Net Television, l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista li kien għaddej b'xandira diretta, biddel 3 darbiet il-verżjoni dwar jekk il-Prim Ministru kienx ser jindirizza lil kunsilliera. Bil-verżjoni finali tkun li kien ser jindirizza lil kunsilliera iżda l-ġurnalisti ma setgħux jattendu u wisq anqas jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lil Prim Ministru. Meta bdew jingħaddu l-voti finali, il-mezzi tax-xandir ma tħallewx jassistu għall-aħħarat tal-voti. Preżenti biss kien hemm il-medja tal-Partit Nazzjonalista u l-PBS. Lorenz Gonzi ser jerġa' jindirizza lill-Kunsill Ġenerali il-ħadd filgħodu fil-11.